Il-ħadd 25 ta' Mejju l-kumpanija Maypole fetħet il-bibien tagħha l-pubbliku permezz ta' Open Day li saret fil-Head Bakery fil-Ħandaq ħal-Qormi biex tiċċelebra l-125 sena anniversarju tagħha. Il-ġurnata serviet bħala opportunità biex il-familji qattaw ħin flimkien, igawdu minn attivitajiet tal-kbar u żgħar u fl-istess waqt jieħdu tarif aktar mill-qrib dwar kif taħdem il-fabrika tal-ħobs. Il-fundatur u chairman ta' Maypole Group, is-Sur Carmelo De Bono, magħruf bħala Nenu, tkellem ma' dan l-istazzjon dwar l-importanza ta' avveniment bħal dan u qal li l-Open Days jagħtu l-possibilità lin-nies jaraw b'għajnejhom l-indafa l-kwalità u l-ħidma wara l-prodotti li jaslu fuq il-mejda tal-familji Maltin. U importanti li n-nies ikunu jafu minn inti il-post fejn qed isir il-prodott, il-makkinarju li qed isir il-prodott. Jiddu pjaċir ħafna n-nies dawn. Tkellimna wkoll ma' James De Bono, direttur tal-fabrika, li rrimarka kif il-kumpanija tħaddan kemm it-tradizzjoni kif ukoll l-innovazzjoni. Fil-waqt li l-ħobs tradizzjonali Malti għadu jinħadem blidejn, ħafna mill-proċessi l-oħra huma awtomatizzati biex jiġu żgurati standard żolin u ta' iġene u effiċenza. Bħala Maypole għalaqna 125 sena dis-sena u kienet okkażjoni biex il-pubbliku jista' jara l-proċess minn wara xi jsir bħala ħobs, ħelu u ħafna affarijiet oħra nipproduċu bħala Maypole. L-avveniment serva wkoll biex jikkonferma l-importanza ta' għarfien aktar profond tal-proċessi lokali u l-valur ta' kwalità u ċarezza li dejjem jibqgħu ċentrali f'dan is-settur.